Brillanti danz! Kull narta ġima fit 8 unofs dejjem fuq għan Waqt it għari tal abbozz tal-liġi li implementa l-mizuri tal-estimi brabta mal-baġit. Il-Ministru għaxxolijiet publiċi u li pjanar Stefan Zrinzo Azzopardi saħa fu l-ħtijġa ta' t fl fil-standards brabta ma' l-izvilup f Fil-parlament u għadċenna l-importanza ta' agenda li ta' s-sigura, investiment u zvilup sostenibli. Il-ministru Zinġoq għadzo pardi għal l-izvilup mu t li tibda u t-spicċa fi għan nifisa. Fil-għat l-semma bosta mizuri sa' biex t-tijib l-standards ta' izvilup f U għarrafera u kona proċess li għaddeja bieħ l-autorita tal pjanar li għattamer studi dwar xinu l-izvilup li għandu bżon l-pajiz biex Palma semma fil-baġit għal din is sena l-estetika saret tema importanti li l-politika dwara mux biss għanda tiġi emendata iżda wkoll kol inċentivata. Il-ministru drinzo għad soppardi semma il-konsultazzjoni pubblika li t dwar il-licenzijar tal-kontratturi involuti fil-bini t u fl-iskavar fil-qasam tal-kostruzzjoni ta u għafakkar l-għan ta' dan l-inċenzjar u għal tal kwalità u tal-standards u għasemmal l-fat l-akbar investiment fħajat persuna u għaxxiri ta' residenza u bekk dak li nxtara għandu jkun tal-aqwa kwalità. Intant il-ministru għamel appell għal-aktar attenzjoni fil-qasam tal-efficienza tal-enerġija anka għab-bazi tal-politika ewropea, nansabiex jitnaqqas il-konsum u konsabiex ni kontribwixu għal-dekarbonizzazzjoni tal-ekonomija tana. Importanti il-li diskussjoni miftuħa ma settur privat, ma l-investitori, ma l ma min jamel il-bini, ma min jiddisinja diseni bini ma l-professionisti kolla involuti, għalix jiridu nsibu soluzzjonijiet kif pajizna jkollna aktar bini illi kun energy efficient, pero ridu nsibu soluzzjonijiet illi ma jibatux in bijom. Wa li li dint mur id-fit ma l-efficienza finanzjarja stqar li mannix nix nitfa pizijiet ġodda iżda nimxu lejn ekonomija aktar ekologika. Bidla bħala parti mill istrategija ta'na li dekarbonizzazzjoni ta' l-ekonomija ta' pajizna imma li tritt riflessjoni riflessjoni kbira, parteċipazzjoni kbar ta' diversi nies, iżda fuq kollox li tkun bidla li bija ma nitfawx pizijiet ġodda imma li naslu biex dik triq lejn aktar effiċjenza enerġetika u lejn ekonomija aktar ħadra naslu bija anka permezz ta' dan l-investiment.